Sejrin nagħtu bidu għat-talba tal-kwindiċina li tinsab stampata f'dan il-ktejjeb ċkejken tistgħu imbagħad anke takkwistawh mill-ħanut tas-santwarju. Inħeġġiġkom biex din it-talba hekk għażiża tal-Knisja tal-Lvant u tal-Orjent ngħiduha anke flimkien kuljum fid-djar tagħna dawn l-aħħar jiem bit-tħejjija għall-festa tal-Assunta tal-Għid tal-Assunta. Naqralkom xi ħaġa żgħira qabel nibdew dwar din it-talba sabiħa. Ġawra mill-isbaħ fil-kalendarju nisrani hija l-festa wisqa għażiża ta' Santa Marija l-Assunta jew it-tlogħ ta' Sitna Marija fis-sema. L-insara tal-Lvant isibuha bħala lejt tar-raqda tal-Om ta' Alla. Hija festa li tiġi ċċelebrata b'solennità tant kbira. Bħal fil-każ tal-Għid il-Kbir, l-Għid ta' Marija, l-insara orjentali jitħejjew b'14 jum ta' sawm mill-ewwel sal-14 ta' Awwissu. U dan is-sawm jitħaffef ftit fis-6 ta' Awwissu minħabba l-festa tat trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq it-Tabor. Mhumiex kombinazzjoni li dawn iż-żewġ festi huma mfakra u ċċelebrati daqshekk qrib ta' xulxin. Il-għan ewlieni tal-insara huwa li naslu għad-dawl divin li feċ fuq il-muntanja Tabor billi niddedikaw ħajjitna għal Kristu u Alla tagħna. Hija wisq propju qaddisa l-Om ta' Alla li turina t-triq u tmexxina lejn dawn id-dawl tal-glorja bla qies ta' bina Ġesu. L-lum għalhekk huwa it-tielet jum, it-2 ta' Awwissu, u sejrin nimmeditaw fuq Marija, Om tal-Ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ta' Kristu rxoxt, rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, li tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Talba tal-bidu. U Alla feddej ta' kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Om imbierka flimkien mal-qtajiet tas-sema mal-kori tal-qaddisin u tal-Apostli. Għat-talb tagħha żommna u weħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Araw iżbuħija tidan il-kelmiet li l-Knisja Orjentali bih tfaħħar lill-Omna Marija. Kliemi mhuwiex safi, xoftejja giddieba, emili ħażin. X'ser nagħmel? Kif se nidher quddiem l-imħallef? Il-Verġni Sultana, idħol quddiem ibnek, ħallih u mulej u itlob għalija sabiex jilqa l-indiema tiegħi u li huwa kollu ħniena u modrija. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Imbagħad jiena għedt, ja ħasra għalija mitluf jien, bniedem b'xoftejh imniċċa jien u f'nofs poplu b'xoftejh imniċċa jammar. Madanakollu rajt bajnejja lis-Sultan il-Mulej tal-Eżerċiti. Wieħed mis-serafini jittajjar lejja b'ġamra nar fidu li qabad b'imqas minn fuq l-artal u messli fommi bija u qalli: ara, din messitlek xoftejk, ħżunitek qebet u dnubek inħafer. Kemm il-profeta Iżajija kif rajna f'dan kif ukoll l-awtur ta' dan it-troparju
jitkellem minn din il-mistoqsija, jħares lejh innifsu u jgħid jiena bniedem midneb. Jiena bniedem li għandi xoftejja imniċsa. X'se nagħmel? Kif se nidher quddiem Alla? U għalhekk is-salmista jħoss dan il-bżonn li jitlob propju lill-Verġni Marija, lil dik li hija mingħajr dnub. U jitlobha b'dawn il-kelmiet sbieħ jgħidilha itlob lill-ibnek il-ħallieq u l-mulej, itolbu għalija sabiex jilqa l-indiema tiegħi. Ejjew matul din il-ġurnata hekk nirriflettu fuq in-nuqqasijiet tagħna. Mhux biex naqtaw qalbna, imma biex nitolbu aktar lill-Omna Marija titlob għalina ħalli naqilgħu mingħand il-mulej il-maħfra ta' ħtijietna. Ummu bil-wifqa u ngħidu flimkien: U Marija wisq grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawdowk fl-eternità. Ngħidu t-tliet avamarijiet f'ġieħi 3 ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dam fil-qabar kif talbitna nagħmlu mill-kwadru il-Madonna ta' Pina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Aħna fidili tiegħek inxandruk, Om qaddisa ta' Alla. U kif hu id-dmir tagħna insebħuk, u belt li ma tiċċaqlaqx, ħajt li ma jindividx, ħarsien li ma jiġġarrafx u ken tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull periklu, lilna l-qaddejja tiegħek, Om qaddisa ta' Alla, sabiex il-koll infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa
għal-roħ Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġeja. Uħuti, fil-bidu tal-din il-qoddisa nkomplu ma dak li immeditajna fit-talba tal-kwindiċina. Nistqarru qoddim xulxin li l-kol kemm aħna midinbin, il-kol kemm aħna bżonn tal-ħnina u l-maħfra ta' Alla. U għalhekk ejjew nitolbu ħniena għal dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibħafna bil-ħsieb bil-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġel Qaddisin u lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala l-ħallieq u l-mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-mulej. Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Ikteb fi ktieb il-kliem kollu li għatlek. Ma hemmx fejqan għalik. Il-ġerħa tiegħek ma tiddewwix. Ma hemmx min jieħu fideh il-kawża tiegħek. Għal ġerħietek m'għandekx duwa u fejqan. Ħbiebek kollha insewk. Mhumiex ifittxuk, għax minħabba il-kotra ta' dnubietek sawwattek bħalli kieku kont l-għadu tiegħek. Widdibtek bl-aħrax għax kibru għatih ħtijietek. Għalfejn tajjad bil-ġerħa tiegħek, ma tfeqx mid-benġil tiegħek minħabba il-kotra ta' dnubietek, għax kibru ħtijietek jien ġibt dan fuqek. Ek jgħid il-mulej, araw, se nbiddel ix-xorti tat-tienet Ġakob, sanħen għall-rejjex tiegħu. Il-belt tinbena fuq l-għolja tagħha, jerġa' jitla' il-palazz fejn kien. U minnhom joħroġ għana ta' ratti l-ħajr u għana ta' ferħ. Inqattarhom u ma jkunux ftit, inkabbarhom u ma jiċkenux, wilidhom ikunu bħal qabel u qudiemi tinġabar ġemagħthom. Jiena nikkastiga l-akkisa tagħhom. Bil-prinċep tagħhom ikun wieħed minnhom, bil-mexxej tagħhom joħroġ minn nofshom. Jien irresqu lejja u hu jersaq lejha. Għax min se jissogra jersaq lejja minn rajħ, oraklu tal-mulej. Bintom tkunu il-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej jerġa' jibni l-Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Il-mulej jerġa' jibni l-Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. Ħajkolkom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej, bislaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. U meta il-mulej jerġa' jibni l-Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin, ma jismelx it-talba tagħhom ngħidu flimkien il-mulej jerġa' jibni il-Sijon. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u l-poplu ġdid għad ifaħħar il-mulej u l-mulej jħares l-isfel mill-għolja tas-santwarju tiegħu u jittawal mis-sema l-art biex jisma' il-qrib tal-insira biex jeħles il-dawk li huma għal-mewt. Ngħidu flimkien il-mulej jerġa' jibni il-Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu. U lit il-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek mulej. U hekk jixxandar f'Sijon isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu meta il-popli flimkien jinġemgħu u saltnatek biex u saltniet biex jaqdu il-mulej. Ngħidu flimkien
il-mulej jerġa' jibni l-Sijon u jidher fis-sebt tiegħu. Inqumu bil-wifqa, Alleluja, Alleluja. Rabbi, int liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġiel li d-disċipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet ġan f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-rieħ kontrihom. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru u qallu, mulej, jekk huwa int, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad miexi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-rieħ kien qawwi, beża u ħabad jereq u beda jgħajjat u jgħid, salvani mulej. Malajr Ġesu mett idu, qabdu u qallu, bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa ir-rieħ waqaf u dawk li kienu fid-dajsa nsteħħtu jqimuh u qalulu, tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenazzaret. In-nies hemm marfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha. Bdew iresqulu qudiemu il-morda kollha u jitolbuh iħalluh imissilhom imqar tar fil-libsa u dawk kollha li messewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Kuti eżies din il-paġna tal-Vanġelu mhijiex storja, anzi hija l-istorja tal-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox, il-koll kemm aħna qegħdin fl-istess dajsa. Fl-istess dajsa li trid tersaq u tasal ix-xatt ieħor. U x-xatt ieħor fejn hu? Ix-xatt ieħor hija s-sema pajjiżna. Aħna hawnhekk qegħdin f'pellegrinaġġ. Kif għamiltu intom dal-għodu? Dawn il-pellegrini Maltin li ġejtu minn Malta, ħallejtu darkom u ġejtu għaw f'dan is-santwarju. Imma dak li għamiltu irid ifakkarna fir-realtà ta' ħajjitna li ħajjitna kull ġurnata hija pellegrinaġġ. U dak li ġara lil Pietru jiġri lili u jiġri lilkom. Min minna ma jħabbaċ wiċċu mal-mewġ imqalleb tal-ħajja. Min minna ma jiġux mumenti taqteħ il-qalb fuqu. Min minna ma jħabbaċ wiċċu mal-problemi tal-ħajja, mal-problemi tal-mart, il-problemi li maħħa stess ġib l-anzjanità. Min minna? Kolla l-istess. Kolla l-istess. Imma kif nistgħu niplakaw? Kif nista' jien nibqa' miexi seren f'dan il-vjaġġ tiegħi lejn is-sema? U l-eżempju jagħtihulna Ġesu li jsib mumenti u joqgħod jitlob, jitħaddet mal-missier. Innutaw xi ġralu Pietru. Meta Pietru jitlob fidi lill Kristu
u jgħidlu għenni għamel li jien nersaq lejk. Saħan sitra beda miexi fuq l-ilma, imma beda jiddubita u jerġa' mill-ġdejt jibda jereq. Imma l-Mulej Ġesu mu ħajħalli l-ħadd jereq. Jerġa' jagħtina jdejh u jerfana. Ejjew nitolbuha lill-Verġni Marija, il-mara li poġġiet ħajjita kollha f'idejn Alla. Ejjew nitolbuha biex aħna bħala inkunu nies li nafdaw ħajjitna fl-imħabba ta' Ġesu. Bħal Marija inkunu nies li fil-ħajja tagħna impoġġu fil-prattika il-kelma ta' Ġesu u nagħmlu tassew ir-rieda tiegħu. U meta nagħmlu dawn il-ħwejjeġ, inti mtebaħ li qiegħed miexi fuq l-ilmijiet tat-taqlib tal-ħajja. Ħuti eżjes ejjew issa fin-nuqqas ta' ħila tagħna imma fiduċja kbira u bil-qawwa tal-Ispirtu inresqu lil Mulej it-talbiet tagħna. Nitolbuh u ngħidulu Mulej atina l-Ispirtu tiegħek, Mulej atina l-Ispirtu tiegħek. Nitolbuk Mulej biex meta l-ħażen tad-dinja donnu jkun qiegħed jeleb lill-Knisja tiegħek, atina u kabbar fina il-qawwa tagħna fik nitolbu. Meta l-mexxejja tal-popli jaħsbu biss li jistgħu jmexxu mingħajrek, nitolbuk Mulej dawwalhom bil-kelma tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk għall-morda tagħna biex meta jiġu fuqhom dawk il-momenti tqal maħkuma mill-mart, mid-batija, mill-qtieħ il-qalb, jantebħu li jint qiegħed magħhom u lest li terfaħħom. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex fuq l-eżempju ta' Kristu nnifsu nitalbu u nsibu l-ħin ta' kuljum fejn nieqfu minn kollox u niftħu biss qalbna għalik fil-mumenti tat-talb. Nitolbu. Mulej ibgħat l-Ispirtu tiegħek fuq il-familji tagħna. Ħalli fil-mumenti ta' dalma taqtih il-qalb jiġu mdawlejn mill-kelma tiegħek u jikbru fl-imħabba u l-fedeltà tagħhom lejn xulxejn. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej inti ħlaqtna għalik u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Atina li nfittxu nagħmlu dejjem ir-rieda imqazza tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa' s-sagrifiċċju li sejrin joffrulek. Għamil li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddejs, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħru u nsebħu f'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tiegħek. Missier li inti tismawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnat, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum. Aħfir ilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrejt iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nittolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi ta' żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.